fi żmien il-komuniżmu il-twemmin falla kien projbit. Kont tispiċċa l-ħabs jew anke maqtul jekk tajt li temmen falla. U allura fir-Russja il-laqgħat fil-Knisja kienu jsiru segreti. Darba kien hemm ġuvnot u kien sejjer il-Knisja u waqfu il-KGB, Pulizija Russa, u għalulu fejn sejjer. U għalilhom ħammur niltaqa' Maħuti. Għalulu ħutek? Iva għalilhom għaliex ħallej illum se niftħu t-testament taħija. Meta ħarsu lejn xulxin u ħallewh imur. Probabbilment t-tweġiba tiegħu kienet preparata u lesta. Però kif weġibhom verità profonda ħafna. Kien sejr il-Knisja għaliex biex niftħu t-testament taħija. Sabiħ ħafna li forsi illum il-ġurnata bil-libertà wiesa li għandna ma napprezzawx biżżejjed. Akkost li ibati jew jispiċċa l-ħabs kien lest li jibqa' fedelment jattendi il-Knisja u għaliex daqshekk importanti li attendu il-Knisja. Għaliex iva kif qal dal-ġuvnot hemmhekk tinfetaħ il-kelma t'Alla. U fil-versens tal-kelma Ġesu għamel testament u għamilna eredi tiegħu. U allura dil-ħaġa tferraħna l-istess litra lill-Lut jgħidilna illi għalhekk Ġesu huwa il-medjatur ta' testament ġdid biex permezz tal-mewt li ndaħlet għal fidwa tal-ħtijiet li saru taħt l-ewwel patt dawk li huma msejħin jieħdu jew jirċievu il-weda tal-wirt etern. Ġesu għamilna werrieta mhux ta' xi raba jew djar illi qatt jispiċċaw imma huwa wirt etern. Wirt illi jibqa' għal dejjem għax fejn hemm testament jeħtieġ ukoll tidħol il-mewt jew isseħħ il-mewt ta' dak li jagħmel it-testament. U aħna nafu li appuntu Ġesu miet apposta fuq il-Kalvarju biex it-testament isir jgħod, isir validu, isir effettiv. U allura meta aħna li nemnu fih, li rikorrejna għandu fil-vessens tal-kelma, aħna qegħdin ingawdu mill-barkiet li għalna permezz tal-mewt. Il-testament sar validu. Issa, din l-idea illi nattendu l-Knisja. Jiena xkultant ngħid illi konna aktar orrif meta konna aktar ignoranti. Illa xmera konna żgħar, il-ġenituri tagħna kienu jgħidulna illi ma tistax ma tmux il-Knisja nhar ta' Ħadd. Il-Ħadd huwa jum il-mulej u l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu għal inqas kif trabbejt jiena, tajjeb illi ma sbieħ il-jum malli tqum u għal ħadd tiġri l-Knisja. Jista' jkun mela li konna aktar orrif meta konna għadna f'dik ukoll l-ignoranza ħansejħilek. Illum il-ġurnata aħna l-Evanġeliċi naħseb neqsin ħafna minn dan l-obbligu, minn tas sens ta' responsabilità illi aħna nonoraw lil mulej. Fil-jum illi hu stess ispeċifika biex aħna niltaqgħu flimkien u nagħtu qima. Għax jekk għalfejn imur il-Knisja din xi ħaġa forsi bit-tradizzjoni li aħna bqajna nagħmluha illi nistgħu faċilment ma nagħmluhiex, ma naħsibx. Perswas illi meta aħna nersqu flimkien, niltaqgħu flimkien biex nagħmlu aktar ħaġa sinifikanti taħt il-kappa tax-xemx, biex nagħtu qima lill-Alla, biex nirrikonoxxuh bħala Alla tagħna, l-ħalliq tagħna u aktar minn hekk ukoll bħala il-feddej tagħna permezz ta' Ibnu Ġesu. Meta niltaqgħu flimkien forsi ma tirrealizzawx ukoll li Ġesu huwa Ġesu li miet u għamilna eredi tat-testament imma miet u reġa' xoxta issa bl-ispirtu tiegħu jinsab preżenti magħna biex magħna jagħti qima lill-Missier. Ġesu matul ħajtu dejjem onora lill-Missier f'kull sens, f'kull ħaġa, sal-ċkan dettall. U Ġesu issa qed jiġbor nies li hu sejħulhom
ħuti sabiex il-koll flimkien nagħtu jew nitgħallmu nagħtu qima lill-Alla fl-ispirtu u fil-verità. Fl-ittra lil Lut kapitlu 2 vers 12 Ġesu jgħid hawnhekk qed jikkwota minn Psalm 22, Psalm 22 taf x'inhu? Ja deskrizzjoni tal-Kalvarju, tajjeb, li jibda Alla tiegħi għalfejn abbandunajtni, tajjeb, u jkompli ddeskrivi l-Kalvarju, nifduli idejja u riġlejja, u imbagħad vers 22 jgħid inxandar ismek il-ħuti. Ġesu qed jitkellem permezz tas-Salm jgħid inxandar ismek li sem Alla ġifieri. Lil-ħuti f'nofs il-miġema nannilek it-tifħir u jerġa' nafda fih u iżjed ara jien u l-uliet li tani Alla. Ġesu hawnhekk qed jagħmilha ċara illi meta d-dixxipli tiegħu jiltaqgħu flimkien għal qima u qiegħed magħna u magħna qiegħed ifaħħar lill-Alla. Ja verità profonda ħafna, illi aħna il-ħadd nersqu biex nesprimu x-xejn tagħna u nirrikonoxxu li Alla huwa kollox f'kollox għalina. Illi aħna sempliċi trapp imma Alla ħares Alla kif qalet Marija fil-Manifika tagħha u mela l-lum li biħwex tajba u l-supervi bagħathom il-barra b'xejn. Alla ta' każ tagħna ġabarna flimkien appuntu biex nixxierku miegħu. Biex aħna ikollna dik il-komunjoni, biex aħna l-koll flimkien ukoll nfittxu li nikbru u ngħinu xulxin fil-fidi tagħna. U allura mhijiex sempliċement tradizzjoni li xi ħadd ivvinta jekk aħna ngħidu bħalma ngħidu fil-kredu jiena nemmen fi knisja waħda apostolika, din ma ngħidux b'kombinazzjoni. Il-Knisja Apostolika ġifieri mill-bidunet minn żmien l-Apostli u ċoj allura dawk li Ġesu ħalla biex jgħallmu lill-Knisja il-verità tiegħu. Minn żmien l-Apostli id-dixxipli kienu jiltaqgħu flimkien. Għat-tnejn Pentekoste Pietru għadu kif prietka u jikkonvertu n-nies, jitgħamdu xi jgħidlu dwar dawn in-nies, komplew iżommu sħiħ fit-tagħlim fix-xirka tal-Apostli, ġifieri fil-kumpanija tal-Apostli ta' dawk illi setgħu isaħħuhom fil-fidi u fil-ksir tal-ħobs u fit-talb. Ftit wara jkompli jgħid dawk kollha li jemmnu kienu jkunu flimkien. Kien hemm dal-apprezzament illi jien nissalvat waħdi. Illi Ġesu ma miċ għalija biss, Ġesu miet għal kotra kbira ta' nies. Għandi ngħid oħra li mhumiex minn dil-merħla. Tajjeb? U fil-ktieb tal-Apokalissi naqraw dwar il-mifdija illi l-għad tagħhom ħadd ma seta' jgħoddu. Irridu naraw l-istampa wiesa, l-istampa sħiħa. Alla ħab li ċertament imma miegħi ħab ukoll multitudnijiet ta' nies. U allura din il-ħidma ta' Alla irrid nirrikonoxxiha. Irrid narafha, irrid nitenna fiha. U għed mill-isbaħ modi kif namlu dan huwa proprjament billi aħna niltaqgħu flimkien, nirrikonoxxu li aħna aħwa fil-fidi, tajjeb, u bekk inkunu kapaċi illi aħna navvanzaw, nimmaturaw fil-fidi tagħna. Luqa vers 46 ikompli jgħid illi baqgħu kuljum jiltaqgħu b'fehma waħda fit-tempju. Jiksru l-ħobs minn dar għal dar, jiklu l-ikel tagħhom bil-ferħ u bis-safa tal-qalb. Jiltaqgħu b'fehma waħda fit-tempju, jiltaqgħu f'unità waħda fit-tempju. Kien hemm allura din il-wieħed dixxiplu ifittex dixxiplu ieħor. Irrid jagħmilha mal-bqija tal-aħwa. Illum insofru minn marda kera. Il-Kristjan normali jidirlu li jista' jgħix l-Kristjana tiegħu waħdu. Jew kultant, jew meta jfettillu, le. L-istampa, ir-ritratt li jagħtina Luqa tal-Knisja Bikrija kienet illi l-aħwa ifittxu lil xulxin, japprezzaw il-xulxin. Għaliex? Għaliex il-koll flimkien tajjeb nistgħu nesprimu dik il-koinonija, dik ix-xirka, dik il-ħbiberija intima illi għandu jkollna permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Tafu intom ma tistax tobdi it-Testament il-ġdid għasib wara l-Bibbja kollha.
jekk inti ma tagħmilx ma' Kristjani oħra regolarment. Għaliex? Għax hemm ħafna kmandamenti ħasihulhom, kmandamenti. Fejn Bibja tikkmandana x'nistgħu u x'għandna nagħmlu lil xulxin. Lil xulxin. Tajjeb? Pereżempju, għandna ovvjament inħobbu lil xulxin. L-ewwel Ġwanni 4:12 jgħidilna qatt ħadd mara l-Alla jekk inħobbu lil xulxin Alla jagħmar fina u l-imħabba tiegħu fina tkun perfetta. Ma tistax tirraġuna tgħid jiena inħobbok, però għajdli fejn ħadd tkun ħalli ma niġix hemmhekk. Ma tagħmel sens. Jekk jien ħanħobbok u ħanirċievu wkoll l-atti tal-imħabba tiegħek għat-tisħiħ tiegħi, irridu nkunu nafu xulxin, niltaqgħu flimkien. Irridu nagħmluha flimkien. Huwa vera illi fi-Knisja jista' jkun hemm xi wħud illi iddejqek il-kumpanija tagħhom jagħmlulek ħajtek diffiċli, jista' jkun. Jista' jkun però Alla ta' kull providenza qed jgħidlek iva f'dak l-ambjent ukoll titgħallem tissapporti, titgħallem taħfer, titgħallem tkun paċenzjuż. Ġifieri il-xirka tal-Knisja jew aħjar ix-xirka tal-qaddisin b'kull sens tgħodlok. U ma tistax tgħaddi mingħajrha. Inħobbu lil xulxin, nagħmlu l-qalb lil xulxin meta ngħidu ninkoraġġixxu xulxin. Għandna bżonn inkoraġġiment. U jekk għandna bżonn inkoraġġiment biex jiena nibqa' miexi fit-triq id-dejqa u ma nixbax jew ma nagħtax qalbi, min fejn ħansibu l-inkoraġġiment? Mir-radju, mit-televiġin, mill-gazzetti ta' dalgħodu, min fejn ħansibu l-inkoraġġiment? Tgħidli mill-Bibja noqgħod iddan naqra l-Bibja. L-inkoraġġiment għandkom tkunu tafu, Alla jagħtihulna permezz ta' xulxin. Pawlu darba kien qalbu maqtuwa, qed jara kollox iswed, u fl-ittra l-Korintija jgħidilhom imma Alla farraġna jew Alla inkoraġġina bil-miġja ta' Titu. Il-fatt li Titu wasal għandu, Pawlu kien inkoraġġit. Meta wasal Ruma wkoll ħarġu l-Kristjani Rumani biex jilqawh u Pawlu jgħidilna Luqa Pawlu għamel il-qalb u kien inkoraġġit. Hija xi ħaġa tremendament effettiva meta aħna nkunu kapaċi ngħidu dik il-kelma ta' inkoraġġiment illi għax smajta minn għand ħadd ieħor u hija dik il-kelma li tot għalik fis-sitwazzjoni speċifika tiegħek tinqala mill-ħama u tkompli tiġri l-ġirja tal-fidi illi hemm quddiemek. Lut 3:13 infatti jgħidilna ħeġġu lil xulxin kuljum sakemm għadkom tgħidu illum. Sakemm għandkom l-opportunità ġifieri biex ħadd minnkom ma jitwebbes permezz tal-qerq tad-dnub. Ġifieri l-qerq tad-dnub, id-dnub jingannak ma tibqax tara. Issa, l-ewwel sinjal din mill-esperjenza tiegħi ngħidha, ma l-ewwel sinjal negattiv illi wieħed ikun sejjer lura u kultant sejjer lura bħal granċ hija li jibda jaqta' mill-Knisja. Jibda jaqta' mill-Knisja. U janki forsi tħares lejn innifsek u tajt imma meta ma morx il-Knisja għax ma morx għax forsi kellek id-dnub mhux mistqar? Għax forsi dbiet mill-mulej? L-tendenza tagħna fil-Knisja hija termometru li bija nkejlu l-ispiritwalità tagħna. Kemm ta' bilħaq qed infittex il-Alla bħal David ruħi imxen għalik. Tajjeb, bħaċ-ċerf li qed ifittex fl-ilma fid-deżert, hekk ukoll ruħi hija mxenqa għalik. Appuntu, Alla jimmanifesta ruħu fil-miġema tan-nies tiegħu. Nħobbu l-xulxin, nagħmlu qalbu l-xulxin, inservu l-xulxin. Ma nistax inservik mill-bot. Jekk aħna u sakemm għadna bnedmin u nibqgħu bnedmin, irid inservik billi jiena bħalma għamel Ġesu tajjeb qabad ix-xugaman, mela il-friskatur bl-ilma u ħaslilhom riġlihom. Irrid inservik billi nkun qrib tiegħek. Inkun qrib tiegħek. Galatin 5:13 Kollu jgħidilna għal-libertà, intom kontu liberati. Però dewx bil-libertà tagħkom bħala skuża għad-dnub. Imma bl-imħabba servu lil xulxin. U ċo illi jiena l-ħsib tiegħi huwa illi irrid nagħmel il-ġid lil ħadd ieħor. Forsi b'affarijiet żgħar. Però minn hemmhekk jridu nibdew.
B'affarijiet żgħar tibda tagħmilhom bil-fedeltà u Alla iva mbagħad jagħtik kompiti aktar u aktar impenjattivi. Inservu li xulxin, nagħlmu lil xulxin. Tajli jien ħanallem suppost iva. Suppost taf l-iskrittura biżżejjed biex jekk hemm wieħed depressat jew mikdud jew vistus jew għaddej minn problemi tal-familja tkun kapaċi tagħtih parir mhux minn moħħok u mhux xi smajt minn xi preżentatur fuq it-television, ma tagħtih parir bibliku. Da suppost aħna qegħdin nagħmluh b'mod spontanju hekk kif aħna nafu lil xulxin u nafu il-provi li għaddejjin minnhom u nkunu kapaċi wkoll allura nagħtu parir illi jaqbel mal-kelma tal-Alla. Ukoll il-Bibja tgħidilna li għandna nonoraw il-xulxin. Nonoraw il-xulxin u ċoħ li aħna ma nollux li nfusna bħalli kieku jiena indispensabbli u ħadd ieħor niġi naqgħu minnu. Le. Rumani 12 vers 10 jgħidilna Ożżu l-xulxin b'imħabba tal-aħwa fil-ġieħ qisu lil xulxin ola. Li jiena allura nagħti ħajdu hekk l-unur, ir-rispett lil kull wieħed u waħda minn ħubdi. Kif nista' nagħmel dan? Billi nkun għal darb'oħra qrib ta' ħubdi. Illi wkoll nuru modrija lil xulxin. Ma nistax nader u nibqa' assenti, nibqa' imbiet, nibqa' distakkat, nidħol f'xi torri tal-lavorju u ngħid ma jkollix naqsam ma' ħadd u l-Knisja tagħmel affarija u jiena għalja. Le. Biex inti tgħader u tissimpatizza trid tkun qrib dak li jkun. Efesin 5. Efesin 4, vers 32 jgħidilna kunu qalbkom tajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin bħalma Alla ħafrilkom minħabba Kristu. Dan l-affarijiet kollha ma nistgħux nagħmluhom jekk inti tibqa' d-dar. U laqqas huwa il-każ illi tajt meta jfettilli nattendi l-Knisja meta jfettilli ma nattendix. Għaliex? Għax inti qed tajt qed nara fil-kmandament tal-Alla li huwa tajjeb, però ħnu bdih meta jfettilli. Le, jekk huwa tajjeb għal każijiet kollha. Ma tistax tażel. Però din il-marda illi u jien niftakar li jgħidulna tkun Kristjan ma jfissirx tmur il-Knisja. Illum ngħid possibbli kienu jgħidulna hekk. Mela jekk ma tmurx il-Knisja mela kif turi li inti Kristjan? Pubblikament, kif turi li inti Kristjan? Ok, billi tagħti xhieda. Imma tagħti xhieda li int waħdek ġifieri int distakkat, iddivorzjat mill-ġisem ta' Kristu? Ma tagħmel sens. Għax anke jekk tagħti xhieda ta' Kristu, Kristu għandu l-arusa tiegħu, ma jistax ħobb il-Kristu minn ma tħobb l-arusa tiegħu. Però dil-marda apparentament kienet anke mill-bidu minn żmien l-Apostli kien hemm xi wħud illi ħasbu li huma tajbin wisq biex jitħaltu mal-marmalja mal-bqija tal-Kristjani. Wallu kienu forsi jirtiraw u ma jmorrux għall-laqat għal funzjonijiet tal-Knisja. Lut 10 vers 24 jgħidilna illi għandna nieħdu ħsieb xulxin biex nitħeġġu fl-imħabba u fl-emil it-tajjeb bla ma nonqsu li niltaqgħu flimkien bħal mija drawa jew ħjar il-vizzju ta' xi wħud. Huwa vizzju, hija drawa ħażina illi inti kważi għal kull ħaġa ta' xejn. Kultant jiena bir-rispett kollu lejkom. Nissuspetta li meta ma tiġux Knisja għax tkunu sibtu skuża biex ma tiġux. Għax għandi appuntamija l-appuntament propjament meta taf illi suppost qiegħed fil-kongregazzjoni ma' Ġesu Kristu sidek biex il-koll flimkien nagħtu tifħil Alla ma tagħmel sens għalija. Il-prioritajiet tagħna huma maqluba ta' taħt fuq. Dak li huwa trivjali u banali ollejnieh fl-ola patestal u dak li huwa l-aktar importanti f'ħajjitna u ċoħil nagħtu qima lil Alla dik li sawwarbuha faċilment. Għax għandi appuntamenti oħra. U mbagħad nissograw ngħidu li aħna Kristjani. Meta
huwa il-każ ta' żmien Malakija meta Alla ċanfar lin-nies u qalilhom jekk intom issejħuli Sid u jekk jien missierkom, fejn huwa l-ġieħ li qed tagħtuni? Għax kien qed jagħtuh dak li huwa second best. Second best. Jekk ħajoffru naġa, jew ħaruf, jażlu ħaruf tzopp, jew qami minn merħla u jgħidu dabiħu minn ajru xorta, offriħ il-mulej. Le, min jagħtihulna l-ħin, kull ġurnata li aħna ngħixu, min jagħtihna? Alla. U allura ħadd isirqu mill-jett tiegħu bħala il-ħalliq ta' kollox illi tagħtih qima meta hu jirrekjedija minn għandek. Niftakru li Alla qed ifittex il-dawk li imuh mhux b'mod traskurat, mhux b'mod fellaqat u ħabat, imma imuh fl-ispirtu u fil-verità. Skont Sidna Ġesu Kristu fl-ispirtu u lim l-Ispiritu Santu fil-qdusija, fis-sewwa skont il-verità. U allura, yes, meta tista' din tagħmel test sempliċi fuq innifsek u tajt l-erba ma ġejtx, il-ħaġġ li nonqos, imma hemm vera raġuni valida, raġuni soda illi inti inqast milli tagħti qima lill-Alla. Meta Alla fil-providenza tiegħu għamilha tant faċli għalik, tant faċli. M'għaliex qegħdin fi żmien dan il-ġufnot, fi żmien il-KGB? Il-ħamu l-Knisja u ma nafx x'sa narġa' niġi lura d-dar. Tant faċli għandna kull libertà, però forsi qegħdin nabbużaw wisq mill-libertà li Alla tagħna. Hija kwistjoni ta' il-prijoritajiet tagħna, f'moħħna x'qegħdin ngħidu importanti, kollox huwa importanti. Ħlief, però ħlief dik hija sa'tejn li nista' nibqa' naħseb ħwejjeġ. Nista' nkompli ngħaddi, nista' nsajjar. Meta Ġesu qal li l-bniedem ma jgħix bil-ħobż biss. Iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Biex naraw l-istampa qussa ta' da kollu u tifhmuni aħjar. Meta aħna nifhmu napprezzaw il-xirka tal-qaddisin li aħna niltaqgħu flimkien regolarment, dan nagħmluh għaliex mal-mument tal-konverżjoni tagħna, meta appena Alla ħafrinna ħtijietna, Alla għamidna fil-ġisem ta' Kristu, poġġina fil-ġisem ta' Kristu li huwa ġisem wieħed, mhux ġisem mifrud, mhux ġisem kompost minn diversi gruppi, huwa ġisem wieħed, qegħdin narfuh dak il-ġisem wieħed. L-ewwel Korintin 12 vers 27 jgħidilna issa intom il-ġisem ta' Kristu u kull wieħed minnkom hu membru tiegħu. Ma tistax taħrab il-fatt. Anzi, jena ngħid din hija verità illi għandha teżultana bil-ferħ. Illi jien, int u kull Kristjan niffurmaw il-ġisem sħiħ ta' Kristu. Din irridu narfuha. U allura bħala ġisem biex jiffunzjona kif jixraq. Il-partijiet kollha iridu jkunu preżenti u jaħdmu. Iridu jkunu preżenti u jaħdmu. Mhix qed ngħid tiġi l-Knisja u magħluq fik innifsek, distakkat minn kulħadd, dik mhux biżżejjed. Qed ngħid li tkun preżenti u taħdem. Preżenti u tipparteċipa. Tipparteċipa b'mod attiv. Mela, jekk aħna ngħidu li għandi karozza, però karozza id-dwar ma jaħdmux, tajjeb, tgħidli dawn li hija ħaġa waħda minn ħafna affarijiet li għandha karozza, imma xi jiġi bil-lejl jekk ħassuqa b'riskju kbir. U jekk għandek it-tank tal-petrol imtaqqab, mis-suqa imma ma tantx ħaddu mis-suqa, għaliex? Tafu x'jiġri wara ftit. U jekk allura ma għandix ma nafx il-kurburatur jew l-alternator dak l-affarijiet mhux mistoħbija taħt il-bonnet, jiena ngħidilkom illi jekk imqartekki parti waħda, il-karozza ma tibqax karozza. U l-istess ħaġa hija l-Knisja. Għandek responsabilità u qed inkellem speċifikament il dawk li huma membri f'dil-Knisja. Jiġifieri li huma volontarjament ħadd ma ġielkom, intom għall-inqas fil-passat rajtu
il-ħtieġa illi jien naraf illi għandi x'nagħti u għandi x'nirċievi fil-Knisja mingħand ħaddieħor mingħand ħuti. U allura li kon ngħidilkom qegħdin tkunu preżenti u taħdmu fil-Knisja. L-ewwel Korintin 12-14 Pawl jgħidilna għax il-ġisem mhux membru wieħed, iżda ħafna. Jekk jgħid ir-riġel għax minix lit, minix mill-ġisem, mela mhux mill-ġisem u żgur li hu mill-ġisem. Ġifieri jekk inti tiddeċiedi jiena lit, mela lit ħalli nissepara mill-ġisem. Appena sseparajta mill-ġisem dik lit saret biċċa laħam bla siwi ta' xejn. Bla siwi ta' xejn. Jekk inti temmen illi inti membru fil-Knisja universali fost il-poplu tal-Alla u membru ċittadin ta' Smewiet, allura trid ukoll temmen fil-Knisja lokali. Ġesu meta qal jiena se nibni l-Knisja tiegħi, li kellu f'moħħu huwa li ħajkollu dwal inferxa mad-dinja kollha illi juru illi Alla l-ħaj il-ħallieq sar manifest fostna permezz ta' ibnu u għalanna salvazzjoni bit-tixrid tad-dem tiegħu. U li tagħna tama wkoll illi fl-aħħar jum qatt jerġa' jiġi biex jiġborna għandu. Temmen fil-Knisja Universali ma messek temmen ukoll fil-Knisja Lokali. Għaliex? Għax inti t-twemmin tiegħek trid turih. Twemmin li mhuwiex muri, mhuwiex espress, ma jiswa xejn. Mhuwiex ver, mhuwiex ġenwin. Jekk temmen fil-Knisja Universali, allura it-twemmin tiegħek trid tagħmlu konkret, viżibbli u prattiku. Kif? Ovvjament, billi inti tirrikonoxxi illi hemm nies oħra illi bħali huma reċipjenti tal-grazzja tal-Alla. U allura dawk jiena narafhom bħala werrita tiegħi tal-glorja. Qegħdin ngħidu tkun preżenti però mhux sempliċement tkun preżenti tkun li tkun involut. Illi inti tara kif x'sem, x'kontribut nista' nagħti. Jekk inti sempliċement qed tagħmel preżenti fil-Knisja mhuwiex biżżejjed. Pjuttost huwa insult għal Kristu u l-ġisem tiegħu. Jeħtieġ li aħna narblu nafusna u naraw propja x'inhuma dawk id-don, dawk il-kapaċitajiet, dawk l-abbiltajiet li Alla tani. Jistgħu jkunu abbiltajiet ta' servizz, ta' tagħlim, abbiltajiet varji, però hemm bżonnhom. Ġesu forna lill-Knisja tiegħu b'doni, doni spiritwali. Pawlu fl-Efesin 4 jsemmi l-apostli, il-profeti, ir-raja u għalliema, għat-trawim tal-qaddisin, u ċoj biex il-membri kollha jkunu mrawma, imħarġa trenjati. Għax-xogħol tal-Ministeru biex nitalmu naqdu li xulxin għal-bini tal-ġisem ta' Kristu. Il-ġisem jikber u jissaħħaħ qed kif kull parti tagħti is-sem tagħha. Sakemm naslu l-kol fl-unità tal-fidi, fl-arfa tal-iben tal-Alla, bħal-raġel fl-aħir ta' żmienu, fil-qies tal-kobor tal-milja ta' Kristu. Dak huwa lan li aħna rridu nimmiraw għalih. U ninnota li forsi xi wħud minnkom issa tiljajtu għal livell ta' kristjaneżmu baxx. Medjokri. U ċoħe illi l-Knisja, pero il-fidi tijak attualment miex tħeġġek, miex edha timbuttak, miex għed timmotivak biex isservi l-ħattijħor, ħalli l-ġisem il-kol kemmu jikber. Nkunu wasalna l-maturità meta nkunu sirna nixbħu lil Sidna Ġesu Kristu vera, u Ġesu wera il-qofol tal-Ministeru tiegħu billi eda lin-nies, iddihom billi fejjaqhom, billi servihom anke f'affarijiet baxxi ħafna, ħasslilhom riġlihom, vera? Però mhux hekk biss.
ħatkun matur ukoll billi inti mhux biss tkun lest li taqdi, imma wkoll tirċievi l-qadi ta' ħadd ieħor. Bniedem superf jew bniedem kburi isiba diffiċli jammetti li ġib bżonn ħadd ieħor. Ma araw l-idea tal-Knisja kif fassal Alla. Alla jridna li regolament li taqgħu flimkien biex nagħtu nikkontribwixxu ma wkoll biex nirċievu. Kulħadd jista' jirċievi, kulħadd għandu jirċievi. Jekk l-Apostol Pawlu qalilhom lir-Rumani meta kitbru qalhom jiena qed nippjana li nżurkom biex intom issaħħu lili fil-fidi u jien insaħħaħ lilkom. L-Apostol Pawlu. U allura iva kulħadd għandu bżonn l-Knisja. Jew biex isservjew ukoll anke biex tumilja ruħek. Tumilja ruħek. U ssib postok il-vera post tiegħek. Allura, meta aħna niġu l-Knisja, x'isir fil-Knisja? Meta aħna nħobbu ngħidu service jekk ma bl-Ingliż minn għalija, funzjoni. Servizz mhix kelma servizz. Meta niltaqgħu biex nagħtu qima lill-Alla, dik hija l-funzjoni tal-Knisja. Tajjeb nibdew nużawha għax dik hija l-kelma Maltija propja, bit-Taljan għandhom il-kulto u l-Ingliżi għandhom id-divine jew il-worship service. Aħna fil-funzjoni x'isir? Il-funzjoni mill-bidu sa tmiem tagħha hija qima lill-Alla. L-idea pentekostali illi worship isir meta nkantaw hija falsa totalment. Falsa totalment. Mill-bidu sa tmiem qegħdin nagħtu qima lill-Alla b'diversi elementi, b'ċerta varjetà ta' attività, però il-kant huwa wieħed minn dawk l-elementi. Ħansemmuhom flimkien u naraw kif skont l-Iskrittura Alla jridna nagħtu qima. L-ewwel ħaġa bil-kant. Bil-kant u tifħir lill-Alla Trinità. Kif nitgħallem inkant taqra s-salmi? Taqra s-salmi għandek is-salmi hemmhekk kanzunetti għanjiet, innijiet ta' kull varjetà. Ħafna minnhom huma ta' tifħir lill-Alla. Il-Knisja matul iż-żminijiet Alla ta' songwriters, nies illi kienu tajbin ħafna. John Newton, Charles Wesley, Isaac Watts, dawn kitbu innijiet sbieħ u bibliċi. U għalhekk aħna ma nkantawx kwalunkwe chorus illi qiegħed popolari fis-suq. Għax ħafna minn dawn il-choruses huma banali. Ma fihomx kontenut, ma fihomx ħsieb warahom. U aktar biex jemozzjonaw milli biex jistruwixxu. Jekk taqraw is-salmi, ħafna mis-salmi nkitbu biex bħala tagħlim. Jekk jien minix nitgħallem, imma qed insir sempliċement emozzjonat meta jinqalgħu l-irwiefen u meta jiġi t-tiġrib, bl-emozzjoni mhux se nissurvivja. Jekk għandi l-fidi tiegħi bil-beru fi Kristu, iva. U meta nkun imdejjaq jew ferħan u naqbad inkanta, huwa dak l-innijiet sbieħ u bibliċi u ma sbieħ għax huma bibliċi illi daħlu fil-qalb. Meta Pawlu jgħidilna għannu li xulxin banjiet spirituali, twidbu l-xulxin ukoll bil-banjiet spirituali. Però fejn hu mandat fil-Bibja li għandna inqimu l-Alla bil-kant. Per eżempju, Rumani 15 vers 9 jgħidilna illi Ġesu ġie f'din id-dinja appuntu biex iwettaq il-wedi li Alla għamel mal-patriarki Abraham, Isaac, Ġakob. Imma wkoll jgħidilna biex il-ġentili, ċoe aħna, il-ġentili, jigglorifikaw l-Alla għal-ħnina tiegħu bħalmu miktub għalhekk infaħrek qalb il-ġentili u nanni lill-ismek. Alla ċertament irid illi aħna nannu lill-ismu u jgħid ukoll ifirru ja ġentili mal-poplu tiegħu. U appuntu il-kant u espressjoni ta' ferħ fil-preżenza tal-Alla illi jagħmel ħwejjeġ kbar magħna. Dik l ħaġa, il-kant. It-tieni, it-talb. It-talb.
Jekk fil-funzjoni il-talb huwa nieqes, allura hemmhekk fallejna. Jiena ġieli mort fil-ftit żjajja li għamilt fi knies oħra li kważi talb ma jsir xejn u xi talba qasira waħda għaliha dak dika funzjoni ta' falliment. Meta inti il-kongregazzjoni mhix qed tkellmu lil Alla, mhux qed tindirizzah. Skont il-privileġġ li tagħna Ġesu Kristu, jitolbu f'ismi u jingħatalkom. Il-qima iva bit-talb tagħna u talb ta' adorazzjoni, ta' tifħid, ta' sqarrija ta' dnub tagħna, ta' interċessjoni meta nitolbu għal xulxin, għal nies oħra nafu li huma fil-bżonn, mhux vera. Meta wkoll nippreżentaw ir-rikjesti tagħna li għandi bżonn ngħaddi mill-eżami, nitolbu biex tieni biex nikkonċentra, rikjesti. Jew ukoll anke ringrazzjament meta inti taf li Alla wieġeb u onora t-talba tiegħek li nirringrazzjawh. Anzi nirringrazzjawh minn qabel ma nirċievu għax nafu konfidenti li Alla jisma' t-talb tagħna. Jekk taqra l-apostli għandna biżżejjed eżempji ta' Kristjani qegħdin jitolbu u qegħdin jitolbu flimkien. Jekk ġew persegwitati jiltaqgħu u jindirizzaw l-Alla u Alla jintleħlaq tismewtu l-art kull ma fihom. Int li tkellim permezz tal-profeta David billi tal fejn għadbu l-ġnus u talb bibliku. Talb illi ħireġ tant kemm kienu jafuha l-iskrittura, tant kemm kienu jafu l-fehma tal-Alla li meta jitkellmu mal-Alla, jitkellmu skont ma jkunu semgħu minn Alla. U dak huwa t-talb li Alla ta' bilħaq jonora. Jekk naraw il-Knisja ta' Antjokja pereżempju. Antjokja kien il-post fejn il-xibli tlaqmu għall-ewwel darba Kristjani. Tajjeb, u naraw xi knisja kien hemm hemmhekk. Li kellha profeti u għalliema bħal Barnaba, Simon li jgħidu Niger, Lukius minn Kirene, Mahanen, trabba ma' Erodi Tatrarka u Sawl, huma u jagħtu qima lil mulej u jsumu għall-Ispiritu Santu jfirdu lil Sawl u lil Barnaba għax-xogħol li għalli se jaħtilhom. U wara li samu talbu u għedu dejhom fuqhom batuhom. Għandna żewġ missjonari li ħarġu mill-Knisja biex imorru jxandru l-Vanġelu f'artijiet oħra. Maraw li dal-proġett mhuwiex se jirnexxi jekk ma jitolbux. William Carey meta kien lest li jmur l-Indja, William Carey missier il-missjonijiet moderni meta jinsanilu. Għallhom jiena mmur l-Indja. Għallhom lest li ninżel fl-ispira jew fil-bir tal-paganizmu. Imbasta iżommuli l-ħbula bit-talb tagħkom. It-talb joġob ħafna lil Alla għaliex Alla jew pjaċir li aħna nersqu lejh. Meta Pawlu kellem il-kongregazzjoni fl-Atti 20 hekk kif spiċċa jgħidilna niżar kubtejh u talab magħhom il-koll. Ħaġa oħra dejn li provajna nintroduċuha ma nixxinniex it-talb fuq l-irkubtejn insejnieh assolutament ma rridux nafu bih. Għaliex forsi għax ma nridux nimmuljaw li ruħna quddiem Alla biżżejjed? It-talb. Il-qari tal-iskrittura. Il-qari tal-iskrittura, ovvjament naqraw l-iskrittura d-dar privatament, però Alla jrid ċertament illi l-iskrittura tkun moqrija pubblikament fil-Knisja, fis-smieħ tal-aħwa kollha. Milux iltqajt ma' pastor lokali u għalli titkellmu għalli aħna l-Bibja ma nqarawix fil-Knisja, għatlu ħażin tagħmlu. Għalli hija tajba, għalli tallimta minn għandek, għatlu iva. Dik hija element importanti fil-qima tagħna. Meta il-poplu niltaqgħu flimkien għandu jsir il-qari tal-iskrittura. Għaliex meta naqraw l-iskrittura bħal Samuel ngħidulu l-mulej, tkellem mulej, għax il-qardej tiegħek qiegħed jisma'. U Pawlu l-Apostlu meta kiteb lil Timotju l-ewwel Timotju kapitlu 4 vers 13 qallu sakemm niġi għati ruħek għal qari għat twissija u għat-tagħlim. X'qari kien dan?
M'hemm ebda kommentatur ma jaqbilx, kollha jaqblu l-qari tal-Iskrittura. Għaliex? Taħsbu intom li Pawlu qed jgħidlu Timotju għadu hekk għall-qari tal-romanzi? Jew tex jaffet oħra? Il-qari tal-Iskrittura, il-ktieb. Aħna l-Evanġeliċi storikament sejjisna il-fidi tagħna fuq il-ktieb. Għaliex fuq il-ktieb? Għax Ġesu hekk għamel. F'kull kontroversja, f'kull disputa, f'kull ġlieda li kellu mal-mexxejja reliġjużi, kien jgħidilhom imma intom kif taqraw l-Iskrittura? X'taqraw fija? Saqsew fuq id-divorzju imma intom x'taqraw x'qalilkom Mose? Li jħollu jorbot huwa l-kelma ta' Alla. U Alla jrid illi l-kelma tiegħu tkun onorata fil-miġema, onorata. U mal-qari tal-Iskrittura ovvjament għandu jkun hemm il-dottrina u l-eżortazzjoni. Għalhekk qed jgħidu għadru hekk qari qatt u sija għat-tagħlim. Dik li ngħidula l-pritka, is-sermon. Tajjeb, hija xi ħaġa illi ilha minn żmien l-apostli. Ilha minn żmien il-profeti. Il-profeti kienu jindirizzaw lin-nies u jgħalmuhom u jwissuhom u jfarġuhom. Bi kliem li jaqbel mal-Iskrittura. Il-priedka jekk hija boring jista' jkun forsi l-predikatur mhuwiex tajjeb, forsi mhux imsejjaħ, però aktar probabbli huwa li forsi qalbek mi jissewwa Alla u tissapporti fit-tul l-attivitajiet li huma wisq itwal minn priedka imma x'inti tiġi biex tisma' u tikkonċentra u tiftaħ widnejk bħalma qal Ġesu min għandu widnej biex jisma' ħajjisma'. Jiena ħodet tfisser li hawn xogħol li m'għandhomx widnej biex jisimgħu. Min għandu widnej biex jisma' ma ħajjisma'. Għax jaqbillu. Allura il-priedka hija parti mill-qima tagħna lil Alla. Il-għaliex qegħdin aħna b'mod manswet u umli. Qegħdin nirċievu l-kelma ħajja t'Alla. Il-kelma indirizzata skont il-bżonn tagħna. Qegħdin nkellimkom fuq affarijiet illum li qed nara li hemm bżonn li nindirizzhom. Mhux qed nkellimkom fuq affarijiet irrelevanti, affarijiet li għaddejjin minnhom. U qed nara li forsi maħniex mexjin dritti f'din il-ħaġa. U allura il-priedka għalkemm Pawlu kien jaf illi l-Knisja se tiżvija u jiġi żmien meta n-nies jiġimgħu għalihom fushom għalliema biex jarxulhom widnejhom, biex jagħtuhom jew jgħallmuhom skont kif huma jogħġob lilhom. Pawlu ftit qabel ma miet, lil Timotju jgħidlu nitolbok quddiem Alla u Sidna Ġesu Kristu li qed jagħmel ġudizzju mill-ħajjin u mill-mejtin fid-dera tiegħu u fis-saltna tiegħu. X'ha jitolbu? Possibilment waqt jagħmel tant solenni dil-ħaġa. X'għandar il-kelma, ippriedka l-kelma, isħaq f'waqtu, barra minn waqtu. Iġi kompli priedka, kompli għallem, kompli wissi, avolja forsi n-nies mhumiex qed jattiraw ruhom. Kompli ippriedka. Għaliex? Għax bekk l-Ispiritu Santu jikkonvinċi l-qlub tan-nies u jdawwarhom lejn Ġesu Kristu. Isħaq waqtu, barra minn waqtu, widdeb, ċanfar, wissi, bis-sabar kollu bit-tagħlim. Il-priedka jkun fiha twissija, jkun fiha però wkoll tkun lest illi meta qed tisbalja jew qed tibret u dak li Alla ħatar fuqek bħala l-mexxej spiritwali tiegħek jiġi jwissik personalment. U għad attent li tieħu kliemu bir-rieda tajba. Għax minn hawnhekk qegħdin tisimgħu messaġġ wieħed lil kulħadd. Però ħafna drabi kemm hemm bżonn li dak li nisimgħu jkun ukoll personalizzat jerġa' aktar fil-każ tiegħek u tiegħek. Meta wieħed jiġi imċanfar jew imwissi u dik it-twissija joħodha b'sens ħażin jew jieħu lil dak li jkun fuq dem id-dars ifisser li l-kelma ta' Alla mhuwiex qed jiftaħ qalbu għaliha kif suppost.
Semmina l-kant, it-talb, il-qari tal-Skrittura, il-pritka, loti tal-offerti tagħna. Meta aħna ngħaddu l-borza mhux sempliċement xi ħaġa kummerċjali jew xi ħaġa li nagħmluha b'dana ħanħilsu. Le, dik hija parti mill-qima tagħna lill-Alla. Il-Alla qegħdin ngħidulu, mula inti tagħtini s-saħħa, tagħtini prattikament kollox, tagħtini anke l-opportunità li għandi impjieg, naqla l-paga, da kollu narfu illi mhux bil-ħila tiegħi. Infatti aħna stess nitolbu għatina llum il-ħobża tagħna kuljum. U allura minn dak li tagħna bħala sinjal ta' ringrazzjament lill-Alla. Jiena qed nagħti parti lura minn dak li hu stess tani. David fit-talba tiegħu meta Salamun fit-talba tiegħu meta iddedikaw it-tempju. X'qallu lill-Alla? Qallu min idek aħna nagħtuk lura. Min idek! Dak li għandna tawna Alla min idejh. U allura meta nagħtu lura qegħdin nesprimu li iva mulej int tħobbna ara x'barkiet tajtna barkiet innumerabbli, spiritwali, materjali. U allura jiena rrid nirrikonoxxi li inti l-awtur, inti l-fonte ta' kull barka tiegħi. U allura meta nagħtu l-offerti tagħna l-mulej qegħdin fil-vessens tal-kalma nagħtuh qima lill-Alla. Nagħtuh qima. Li aħna maħniex suffiċenti fina nfusna, ma qegħdin narfuh bħala il-missier providenti tagħna. Fatti Pawlu lill-Korintin qalilhom fl-ewwel jum tal-ġimgħa fuq il-ġbir tal-qaddisin għamlu intom ukoll dak li ordnajt lill-Knies tal-Galazja. Li Pawlu din qed ixandara mal-Knies kollha. Bħala prinċipju stabbilit. Kull ewwel jum tal-ġimgħa, kull wieħed minnkom ħajfaddal xi ħaġa skont kif Alla ta' biex mhux meta niġi jsir il-ġbir. Li Pawlu qed jgħid, okej, ħajkun hemm il-kolletta għal foqra, tajjeb, kull nhar ta' ħadd fl-ewwel jum tal-ġimgħa, kull Kristjan għandu jagħti minn dak li ta' Alla. U inċidentalment qed isemmi l-ewwel jum tal-ġimgħa il-ħadd, il-qima lill-Alla għandha tingħata l-ħadd. Għaw knies evanġeliċi f'Malta qed jiżbaljaw. Jiltaqgħu fi ġranet oħra, is-Sibt pereżempju. Le, Alla kmanda illi l-qima pubblika tagħna nagħtwilu għaliex il-ħadd. Għax bħalma fi żmien Mosè, Alla qalilhom f'wieħed mill-kmandamenti, 6 ijiem għandek taħdem u fis-7 jum tistrieħ, is-7 jum huwa s-Sibt. Tajjeb, għaliex f'6 ijiem il-mulej għamel is-sema u l-art, il-baħru kull ma fihom, u strieħ fis-7 jum. Mela intom ukoll għandkom taħdmu 6 ijiem u tistrieħu fis-7 jum. Però f'Ġesu Kristu Alla qed issa beda ħolqien ġdid. Mhux dal-ħolqien materjali li aħna napprezzaw u ningrazzjaw l-Alla għalih. Imma ħolqien ġdid, ħolqien aktar sinifikanti, ħolqien li mhux se jgħaddi. U allura Ġesu li qam fl-ewwel jum tal-ġimgħa beda biex jiltaqa' mal-apostli u mad-dixxipli fl-ewwel jum tal-ġimgħa araw meta fil-Vanġeli kollha. Kull fejn tissemma l-ġurnata meta Ġesu ltaqa' mad-dixxipli wara li qam minn imwiet dejjem jgħidilna l-ewwel jum tal-ġimgħa. L-ewwel jum tal-ġimgħa. U l-Knisja mill-bidunet anke ħafna snin wara fil-pass li qrajna dal-għodu fejn jgħidilna illi kienu Troas u baqgħu hemmhekk 7 ijiem mela kienu hemmhekk il-ħadd, it-tnejn, it-tlieta, l-erba', il-ħamis, il-ġimgħa u s-sibt. 7 ijiem. Imma meta ltaqgħu flimkien fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Għaliex għax dik kienet diġà il-prattika stabbilita. Diġà. Fl-ewwel jum tal-ġimgħa x'ħin id-dixxipli tiegħu iltaqgħu flimkien biex jaqsmu l-ħobs. Propjament dak li nagħmlu aħna. Meta nagħmlu l-ikra tal-mulej, maħniex qegħdin nagħmlu xi ħaġa periferali, dik hija wkoll il-qima tagħna l-Alla. Dik hija anzi iċ-ċentru tal-qima għaliex għax meta tieħdu minn dal-ħobs u tixorbu minn dal-kalċi. Intom tħabbru il-mewt tal-mulej sakemm jerġa' jiġi. Qegħdin ngħidu, qegħdin nuru pubblikament li mhux biss nemmnu f'Ġesu li miet, imma f'Ġesu li għad jerġa' jiġi fil-glorja. U dak huma ħanejdu hekk iż-żewġ binarji li jżommuna mexjin qudiem. Perswas li Kristu miet għal maħfra d-nubieti u għandi dittama li ma tistax tfalli li Ġesu għad jerġa' jiġi u jarafni bħala
il-disċiplu tiegħu. U allura din l-ordinanza aħna niċċelebrawha sakemm jerġa' jiġi. Jekk ma rridux li nitlu fi sqaqien jew nintilfu f'xi xari, jeħtieġ li l-ikla tal-mulej tkun iva ċentrali. Tkun ċentrali, kienet ċentrali fl-Atti tal-Apostli mill-bidunet, l-Apostli kienu jiltaqgħu flimkien biex jaqsmu l-ħobs flimkien. L-ikla tal-mulej. U wkoll ġieli aħna ngħidu xi testimonjanzi li wkoll għalkemm mhix prominenti tant, però fit-Testament il-qadim, pereżempju fis-Salmi 26 pereżempju, u vers 7 jgħid: jiena irid insemma leħen ta' ratti l-ħajr u nxandar l-emejjel tal-għaġeb kollha tiegħek. L-idea li inti xandar anke fil-kongregazzjoni l-emejjel żbieħ tal-mulej hija xi ħaġa li Alla toġbu. Pawlu u Barnaba meta marru Ġerusalem u ltaqgħu mal-presbiteri, mal-apostli, kien hemm miġema kbira ta' nies, kellhom kwistjoni xi solvu vera, però Pawlu u Barnaba oġobhom illi huma bil-wieqfa u jirrakkuntaw ħaġa b'ħaġa l-emejjel tal-għaġeb li Alla għamel permezz tagħhom. Filli nbdew knejjes fil-Greċja, fit-Turkija ta' dakinhar. Iva, it-testimonjanza li aħna nagħtu pubblikament hija wkoll parti mill-ilma tagħna. Dawn u mhux iżjed. Għaliex? Għaliex jekk intom forsi għandkom esperjenza f'xi knejjes evanġeliċi oħra, Malta jew barra minn Malta wkoll, issibu li jsiru ħafna affarijiet oħra. Isiru ħafna affarijiet oħra, però aħna nimxu bil-prinċipju regolattiv. Dak li l-Bibja tikkmandah nagħmluh. Dak li l-Bibja ma semmiex jew ma tikkmandax, ma nagħmluhx. Ma nagħmluhx. Jekk għandna vera nemmnu sola Skriptura, u ċe il-fidi tagħna hija msejsa fuq dak li hemm fl-Iskrittura kollu u xejn li fl-Iskrittura, allura meta niltaqgħu flimkien għal funzjoni. Forsi ħadd ieħor nisimgħu li jagħmel il-mima u jagħmel id-drama xahrejn ilu ġew wieħed bi-skript. Għalli play tajba tagħmilha fil-Knisja, qed tifhem. Pantomimi u lob in-nies toġobhom. U Pawlu għalilna li dawn in-nies li jfittxu biex ikunu entertained. Tajjeb, jekk trid entertainment tiġi xaw. Hawnhekk isir xi ħaġa ħafna ħjar, ħafna iżgħet sublimi mit-tratteniment, u ċoe li aħna nfittxu li ninaqdu malla, li nkunu konxi tal-preżenza tiegħu fostna. Pawlu għall-inqas meta lill-Korintin u kienu qegħdin jagħmlu ħafna frajjeġ il-Korintin u jgħażdu u min iġib l-ikel miegħu u jiskeru u jiffanga fil-Knisja u mbagħad kien hemm il-foqra li jibqgħu bil-ġuħ, għandna ħafna pantomimi. Pawlu qalilhom ikkorreġihom u qalilhom dak kollu tagħmlu għandkom tagħmluh bl-ordni u bid-diċenza. Bl-ordni u bid-diċenza. Kif ukoll meta jidħol xi ħadd fostkom minn barra u jattendi l-funzjoni, tajjeb? Jekk aħna nagħmlu affarijiet tal-boloħ, drama, u orkestri, u mima, u pantomima, u films, u dal-affarijiet kollha, min jidħol minn barra x'jgħid? Jgħid dawn huma xejn differenti mid-dinja, xejn differenti. Films f'Hollywood, films f'Paċeville, films fil-Knisja. Alla ma kmandax dal-affarijiet. U aħna rridu nkunu sodi biżżejjed li le dak li kmandana nagħmlu il-mulej nagħmluh. U nagħmluh fedalment. Dak ma kmandaniex naħslu jdejna minnu. Meta jidħol xi ħadd minn barra, għalkemm aħna l-lan tagħna huwa li kollettivament il-koll flimkien nagħtu qima lill-mulej. Però jidħol minn barra x'impressjoni jieħu dwarna, dwar x'qed isir u x'qed jingħad fostna. Pawlu jgħid tara, jgħid li jekk intom tipprofetizzaw jidħol wieħed li ma jemminx, jew wieħed li ma għandux doni spiritwali, dan iħossruhu imċanfar minn kulħadd, ġifieri iħossu convicted, iħoss il-kuxjenza tiegħu tniggżu. Għax jgħid
totalment minix bħalhom dawn, ara x'imħabba għandhom lejl mulej, ara kif jagħtuh qima fis-sinċerità tal-qalb, ara kif lesti li jobduh, iħossruhom ċanfa minn kulħadd u ikun iġġudikat minn kulħadd u hekk is-sigriti ta' qalbu jinkixfu. Fil-waqt li jinxteħ għal wiċċu jagħti qima l-Alla u jistqar li Alla huwa ta' bilħaq preżenti fostkom. Dik għandha tkun l-impatt illi daħal minn daħal. Jekk daħal biex jiżuffjetta, jekk daħal biex jissindika, jekk daħal b'motiv tajjeb, ġie għax ġie u rana l-kol flimkien nagħtu qima lill-Alla. Dak il-bniedem għandu jgħid ta' bilħaq Alla jinsab fosthom. Jafu x'huma jagħmlu. Bħal Ġakob. Meta qam min-nas mill-raqda tiegħu u ħares madwar u beża għax qal data bil-ħaqja d-dar tal-Alla u ma kontx naf. Għad irridu nistempħu u nirrealizzaw illi meta niltaqgħu flimkien qegħdin niltaqgħu flimkien fil-preżenza tal-Alla. Fil-preżenza tal-Alla illi l-anġli, s-serafini u l-kerubini jaħbu wiċċhom minnu. Jaħbu wiċċhom minnu. U iva meta nitalmu nqimuh b'timenza fil-biża' tiegħu. Jiena niggarantilkom illi l-ħajja tagħna tola fil-kwalità. Tola fil-kwalità. Mbagħad nibdew niskopru x'inhu ta' bilħaq l-iskop għala neżisti jiena. Jiena neżisti biex il-Alla nkun kapaċi ngħidlu fis-sema m'għandi l-ħadd ħliefek u fuq l-art ma nixtieq xejn ħliefek. Meta l-bniedem isib ir-raison d'être, ir-raġuni fundamentali għalfejn neżisti jiena. Neżisti biex nonora l-Alla, int għandek tħobb il-mulej tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'qalbek kollha, bil-moħħ kollu tiegħek u bis-saħħa kollu tiegħek. U t-tieni bħalu. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now